Sitwazzjoni tal-biki, realtà inaċċettabbli, tal-biża' kif din is-sħana ta' toħta nifs tispiċċa bla dawl, kważi traċedja. Hekk stqarrew fuq il-midja soċjali diversi persuni wara li għal-jum ieħor aktar lokalitajiet spiċċaw bla dawl. Sitwazzjoni li qed toħloq frustrazzjoni enormi għal diversi familji li qed jispiċċaw fi sħana insapportabbli u bi ħsarat kbar fl-appliances tagħhom. Net News jista' jikkonferma li anke bil-lejl reġa' inqata' id-dawl. Żoni fin-Naxxar u l-Gargur kellhom qtuħ fil-provvista tal-elettriku filwaqt li anke diversi żoni fiċ-ċentru tal-pajjiż esperjenzaw tuħ ta' dawl għal sigħat sħaħ. Bosta saħqu li ma felħux għas-sħana u minkellu possibilta spiċċa niżel ifittex daqsxejn frisk fl-arja kundizzjonata tal-karozza. Hekk għamlet il-preżentatriċi u kantanta Amber Bondin illi insistiet sabiex wieħed iġib quddiem għajnejh lill-marit illi f'dik is-sħana tremenda ma setax joħroġ minn daru. Min qed jgħid x'għaġeb nissuġġerilu illi jara daqsxejn l-anzjanu jara daqsxejn id-batija li għaddejjem minna tal-biża' jew nkella minnu marit f'xi qiegħ ta' sodda jew nkella jagħti d-darmessa xi joħroġ għax jien għadni żgħira u forsi minn hawn minn hemm noħroġ dawra bil-karozza u ngħid għandi lejsi, imma min jgħix waħdu huwa marit jew anzjan, it's a different story. U dawn in-nies jiddispjaċini, 13-il siegħa, it's no joke. Il-gvern qed jgħid li dan kollu qed jiġri minħabba is-sħana iżda fl-ebda ħin ma semma l-fatt li bħalissa minħabba l-pandemija nuqqas enormi ta' turiżmu id-domanda hija inqas minn snin preċedenti. Il-verità hi li din l-iskuża ta' sħana mhux tinżel tajjeb man-nies tant illi kienu bosta dawk illi kummentaw fuq il-midja soċjali u qalu illi suppost bit-tanker tal-gass il-poplu kien imwiet l-ilma jisfen. Fil-verità spiċċajna filma ta' araq, spjega wieħed mill-kummenti ta' persuna frustrata b'dan il-qtuħ regolari fil-provvista tal-elettriku. Oħrajn saħqu li ma jistgħux jifhmu kif dan il-gvern fi ħsiebu jagħti sosten lil vetturi tal-elettriku mingħajr lanqas biss kapaċi jżomm kontroll tal-provvista binqas turisti minn dak li aħna mdorrijin għalihom. Għalhekk minkejja d-diskors sabiħ u frivolu, il-politika tal-enerġija tal-Partit Laburista spiċċat dik ta' dlam, sħana u korruzzjoni. B'kumpanija bħal Electrogas mifnija bi skandli sa minn qabel tnislet u li xorta waħda mhux qed tilħaq mal-aspettazzjonijiet mitluba minnha, partikolarment f'dan l-istaġun kiefer.